Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ħadd filgħodu bosta ngħaqdu ġewwa taslima għall-mixja bl-iskop li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-mart tal-Kliewi. Dan propju fil-jum dinji li jitfaddawl fuq l-għarfien dwar is-saħħa tal-Kliewi. Il-mixja minn taslima għal Belt Valletta saret bilan ukoll li tgħin il-Transplant Support Group, grupp li joffri appoġġ u għarfien għal pazjenti. Tkellimna mal-President ta' din l-għaqda u ners Josette Parnis li appellat sabiex in-nies jirreġistraw bħala donaturi tal-organi. Il-pazjenti tar-renal ibatu għax daw fl-aħħar mill-aħħar jiġu 3 darbit fil-ġimgħa ta' kuljum sakemm ma jagħmlux trapjant u nkunu dejjem magħhom id-fit. Min għadu ma nkitibx bħala organ donor jinkiteb. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa ġest nobli li wara mowtna fl-aħħar mill-aħħar tagħti ħajja lil ħadd ieħor. Tkellmet magħna wkoll Paulette Gafa, personalità sinonima għall-umorizmu tagħha. Minkejja dan hija qasmet magħna l-esperjenza u d-batijiet li għaddiet minnha l-familja tagħha meta omma mardet bil-Kliewi u aktar tard tilfet ħajjitha. Meta inti tkun relative ta' renal patient, tarom ibatu ħafna silenzju u inti ma tista' tagħmel xejn. Jiena llum ħankun qiegħda nimxi din il-mixja flimkien ma' sħabi u wkoll ma' Transplant Group biex nonora l-ommi illi mietet xahar ilu dwar din il-kawża. Il-ommi ma nistax inġiba lura, imma jekk nistgħu nagħmel nista' b'naqal li nista' nagħti nagħmel ħajja ħjar ta' pazjenti bħal ommi u oħrajn, jiena nibqa' jisni nagħmel din il-kawża f'isem ommi. Carmelo Fenek, pazjent tar-renal, tkellem magħna wkoll dwar l-isfidi li ġib miegħu il-mart tal-Kliewi. Ġejt il-mixja llum biex inkun ta' solidarjetà mal-kollegi tiegħi, dak li huma wkoll morda bil-Kliewi. Tajli ħadd imxi mhux se nagħmel mixja fuq saqajja. Fimt għax effett tal-Kliewi inqataw l-iswaba ta' saqajja. Fimt allura għandi l-mutur u xorta ħan ikkompanja lill kollegi tiegħi f'din il-mixja. Intant dawk li jixtiequ jirreġistraw bħala donaturi tal-organi għandhom jagħmlu dan permezz tas-sit organdonation.gov.mt jew jiġbru l-formula tal-applikazzjoni tad-donazzjoni tal-organi minn kwalunkwe ċentru tas-saħħa.